Fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tad-Donaturi tad-Demm għall-ewwel darba s-Servizz Nazzjonali tat Trasfużjoni tad-Demm ara fil-kontribut ta' donaturi li ddistingwew ruhom bil-ġenerożità li jurew tul is-snin. Ir-rikonoxximent lilhom ġie ppreżentat mill-President Mary Louise Coleiro Preca f'ċerimonja nħadd filgħaxija fil-Palazz il-Belz. Il-President deskriviet lid-donaturi bħala eroj tal-lum u qalet li l-att altruistiku tagħhom qed isalva ħajjet in-nies. Hija fakret kif donazzjoni waħda tista' ssalva saħansitra ta' anka 3 ħajjiet u li dawn id-donaturi jixirqilhom rikonoxximent mill-Istat. Fost id-9 donaturi irġiel u 7 donaturi nisa li jingħataw rikonoxximent għall ġenerożità tagħhom hemm Joseph Baldacchino li huwa wkoll l-aktar raġel qatt ta' demm f'Malta 130 darba. Huwa qal li beda jagħmel dan meta kien għadu jaħdem it-tarzna u r-raġuni li mmotivatu kienet li jsalva ħajjet in-nies. Kont naħdem it-tarzna, hemmhekk disgrazzjatament konna naraw ħafna korrimenti u anke mwiet u tant konna familja dejjem hekk qed jiena familja kbira ta' 5,000 ruħ illi minkejja li kien iwaġġa kollega tiegħek tax-xogħol konna anki jekk jiġi persuna jgħidlek għandi il-mara deħla l-isptar għal xi ħaġa. Konna xorta daqs kieku kienet ħaddiema. Nippruvaw niġbru grupp biex immorru nagħtu d-demm biex jekk ma jkunx għall-individwu li weġġa jkun għal xi ħaġa nobbli iżjed tal-familjari għax kollha konna nħossu li aħna aħwa. Doris Malija hija l-aktar mara li qatt ta' demm f'Malta 105 drabi u kienet għandha biss 28 sena meta tat id-demm għall-ewwel darba. Ħassejt li għandi nagħti id-demm daqshekk. Mort darba u bqajt nagħti regolari. Is-Segretarju Parlamentari tas-Saħħa Chris Fern qal li f'Malta hawn 8,000 donatur li bil-ġest tagħhom qed jagħmlu differenza bejn ħajja u mewt.